Il-ġimgħa Radio 101 organizza l-ewwel jum ta' attività mifrux fuq jumejn, attività ban nobli bl-isem 50 sena nazzjon 50 Borza Dem. L-attività bdiet tal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar u kienet waħda mill-attivitajiet brabta mal-50 sena indipendenza ta' pajjiżna. Anniversarju li kien iċċelebrat fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. 50 sena nazzjon 50 Borza Dem kienet attività ta' suċċess, hekk kif kienu ħafna dawk li żaru l-istudios ta' Radio 101 biex jagħmlu dan il-ġest nobli. George Gallia li hu l-preżentatur tal-Breakfast Show ta' Radio 101 kien l-organizzatur prinċipali tal-attività, hekk kif kull filgħodu kien jagħmel minn kollox biex iħeġġeġ lis-semmija ikunu parti minn din l-attività. U dawk li żaru l-istudios ta' Radio 101 bit-tbissima fuq wiċċhom qasmu magħna r-raġuni għaliex għażlu li jagħtu d-demm. Ma karità u ġieli tajta ġifieri, taft l-okkażjoni biex niġi nagħti nkun għad minn 50. Mhux l-ewwel darba ġieli nagħti d-demm. U sodisfazzjon, u speċi meta tagħti donation, se qed tagħti xi ħaġa kulħadd tista' ddaħħal deħ fil-but fl-aħħar mill-aħħar kulħadd tista' jagħti xi ħaġa. Però meta tagħti d-demm isek inħoss li qed tagħti xi ħaġa żjed. Prezzjuż ħafna għal min ikollu bżonn u burdi jiena naf li għandi l-maraġi għadet kemm il-darba u dan jien nagħti regolari. L-amministrazzjoni ta' Radio 101 tixtieq tirringrazzja lis-semmija tal-istazzjon u lill-pubbliku li jagħmlu dan kollu possibbli u wara kollox tal-li jgħenu lil min qed jistenna tama ta' ħajja. Il-mira tiqpa li jinġabru 50 Borza Dem u l-bibien ta' swali ta' Radio 101 għada se jkunu miftuħin għall pubbliku biex ikomplu jagħtu dan ir-rigal prezzjuż.